fejn tkun inti maħbub ta' qalbi mistrieħ ħafiraj inti mlini bil-ħon kull fejn tkun inti bissimak nisseni ta' filuġieħ inti mlini bil-fer kull fejn tkun inti ninsalem kollu għax jien għahdejk inkun frott uġieħ li mrara dmuħi ġebel mal-qalbtejn bl-atmir rajt nejt sew id-dawl ta' xemx nizla bil-kura ċirlej jgħib il-biża' kull xi int ma' ġembi tkun kull fejn tkun inti maħbub ta'